Minn nhar it-Tnejn se titpoġġa fuq il-Formularju tal-Gvern u allura tibda tingħata b'xejn il-mediċina mitomycin C. Mediċina li se jgawdu minnha ma' 300 pazjent bil-kanċer fil-bużżieqa tal-awrina kull sena. Meta ħabbar dan il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn biswitu l-uroloġista Patrick Zamit spjega kif lil mill-benefiċċji finanzjarji din il-mediċina se tagħti lill-pazjenti vantaġġi oħrajn. L-ikbar vantaġġ huwa li tnaqqas ir-rata ta' rikorrenza tal-kanċer tal-bużżieqa tal-awrina. Tnaqqas ukoll il-chances li din tinfirex mal-kumplament tal-ġisem brata simili. U hemm vantaġġ ieħor li minħabba kif is-sistema tingħata tista' tingħata qabel l-operazzjoni li titneħħa l-felula u bekk dawk in-nies li minħabba li kien ikollhom felula kbira kien ikollhom il-periklu li tillikja l-mediċina madwar il-bużżieqa, dawn jistgħu jgawdu minn dal-benefiċċju li huma l-iżjed nies li għandhom bżonn dan il-każ. Apparti minn hekk fejn qabel it-trattament kien jieħu madwar siegħa, issa se jieħu 20 minuta biex filwaqt li jkunu jistgħu jingħataw il-kura aktar pazjenti dawk li jinqdew ikollhom aktar ċans ta' attenzjoni individwali. Dan tħabbar ftit xhur biss qabel mal-Gvern inidi l-Pjan Nazzjonali tal-Kanċer għal 5 snin li ġejjin. Fil-fatt wara proċess ta' konsultazzjoni fl-ewwel ta' Settembru pajjiżna uffiċjalment se jkollu strateġija nazzjonali ta' marda li kull ma jmur qed issir aktar komuni. Il-Ministru Chris Fearn qal li matul l-2017 mistennija jitħabbru 8 mediċini ġodda fuq il-Formularju tal-Gvern li flimkien se jgħinu lil madwar 700 pazjent b'kanċer tal-ġilda, tal-utru, tas-sider u tal-prostata. Biex hekk, inqas minn 3 ġimgħat wara l-elezzjoni bdiet tieħu l-ħajja l-proposta li fi żmien 3 snin se tara l-mediċini kollha tal-kanċer jingħataw b'xejn. Il-Gvern ħadd qumlu 250,000 euro, però huma flus li aħna nafquhom bil-qalb għax qed nagħtu servizz aħjar il-pazjenti tagħna u jfisser ukoll illi nistgħu nużaw apparat ġdid għal dawk il-pazjenti li batu b'kanser fil-bużżieqa tal-pipi li tnaqqas ir-riskju li jerġa' joħroġ il-kanser ukoll tnaqqas ir-riskju li l-kanser jinfirex.